kull fejn imur bil-karozza jiena normalment ngħaddi quddiem kamera. Il-ħsieb tal-kamera huwa li jekk inti tkun qed issuq b'veloċità eċċessiva toħodlok ritratt biex imbagħad teħel il-ċitazzjoni. Tajjeb, ninnota wkoll li qabel ma ngħaddi quddiem il-kamera jkun hemm tal-inqas tabella waħda li tafżak l-aktar quddiem hemm din l-imbierka kamera. Jiena dejjem ngħid jekk il-pulizija għandhom jaqbduni nikser il-liġi, għandhom għalfejn jafżawni. Jagħmilek it-tabella, naħseb anke għal waħda, tnejn, tlieta, biex jagħtik avviż illi ġejja il-kamera. Ma jkunx wisq aħjar kieku il-kamera tkun timmuvja bla ddoċċ fit-toroq tagħna u ma jkunx hemm tabelli kemm isiru aktar ċitazzjonijiet kieku, kemm tkun aktar effettiva s-sistema. Ma x'inhu l-ħsieb illi dak li qed jafżak minn qabel. Fejn naħdem jien ukoll. Għalulna fżawna illi aktar tard dan ix-xahar ġejjin l-awdituri tajjeb biex jqattaw ġimgħa magħna u jindagaw fix-xogħol li qegħdin nagħmlu biex jaċċertaw li qegħdin nagħmlu xogħol ta' kwalità. Imma għal darb'oħra afżawna li ġejjin u infatti ġejjin ikellmuna biex jgħidulna eżattament x'qed jippretendu minna li jsibu rigward paperwork, rigward il-lezzjonijiet kif jingħataw u kollox. Mhux aħjar ġew għal rrieda. Hekk fid-daqqa ħabta u sabta ħabtulna l-bieb u jitlu u jaqbdu li jagħmlu l-audit tagħhom. L-istess mod Alla kif jimxi magħna. Kif jimxi magħna. Jafżana minn qabel x'nistgħu nsibu meta nidru qudiemu. Jaħna assumi li l-kol kemm aħna nemnu li hemm Alla. Tajjeb ħanieħu dal-approach tal-Bibbja nfisha, Bibbja mkien ma tagħti prova filosofika li Alla jeżisti. Fis-sinċerità ta' qalbna jekk aħna nafu li hemm Alla. Nafu li hemm Alla. Mqar tħares lejn il-ħolqien tiegħu hija evidenti li hemm Alla. U allura la darba hemm Alla, tajjeb Alla nnifsu qed jgħidilna tħejjew biex tiltaqgħu miegħi. U dak l-avviż huwa avviż taħniena mhux vera. U avviż taħniena. Għaliex jekk il-ġudizzju tiegħu u ċoħe il-fatt li aħna rridu nidru qudiemu biex nagħtu kont ta' nfusna. Tajb nistgħu nxaffhom dik il-kamera. Il-kamera żgur ħataqbadna. Mhuwiex il-każ li hemm sewwieqa li jsuqu perfettament u sewwieqa li qed jiksru l-liġi. Inkwantu il-vija tagħna, is-sewqan tagħna, f'din li aħna nsejħula il-ħajja, kollha kemm aħna ksirni għal-liġi. Kollha kemm aħna. U allura Alla qiegħed javvertina, qiegħed joħroġ twissija minn qabel mhux waħda imma rripetutament sabiex aħna ma ninqabdux fuq si waħda. Ma nkunu nafu, nkunu preparati, nkunu mħejja sabiex nidru qudiemu. Sabiex nagħmlu l-arranġamenti li hemm bżonn nagħmlu qabel nidru qudiemu, mhux vera. Ġifieri dan bħal dak l-awditur għalulna jew ħajajdulna aħjar x'files għandu jkollna lesti jew il-lezzjonijiet kif suppost qegħdin nagħtuhom u dal-affarijiet kollha. Bħala bnedmin, bħala umanità, aħna l-koll ninsabu f'baħar wieħed, fis-sens li il-kamera qabditna jew jekk ikollna noħorġu ritratt ta' nfusna dak ritratt mhuwiex aċċettabbli quddiem Alla. Hija umanità diżubbidjenti illi l-kol kemm aħna nammettu li xi ftit jew wisq ksirna l-liġi tagħna. Li għalkemm nafuha anke fil-kuxjenza tagħna u nafu x'inhu tajjeb bewwet ieħor, x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin,
nafu illi l-ħtija qiegħda hemmhekk. U ħadd ma jkun kapaċi illi jgħid ħadd ieħor jiżbalja ma jiena. Le. Kif jirreaġixxi Alla għal din is-sitwazzjoni fejn aħna bħala umanità tajjeb tajnieh darna lil Alla. Flok ma irrikonoxxejnieh bħalma ta' bilħaq nemmnu li jeżisti. U allura flok ma irrikonoxxejnieh fil-ħajja tagħna b'tal mod u manjera li qegħdin ngħixu għal glorja u s-sebħ tiegħu sabiex nagħmlulu unur u nirringrazzjaw għal barkiet li jagħtina regolarment, dana flok ma minna hekk aħna kulħadd telaq għal rasu, kulħadd għamel fattieħ. U allura Alla jinsab maddab magħna. Jinsab inkurlat magħna. Din forsi hija espressjoni qawwija ħafna meta nistgħu nimmaġinaw li Alla huwa arrabjat mal-umanità, ma tantx nisimgħuha din, però hija tant u tant enfasizzata fl-Iskrittura ma' kullum kien li rridu nippruvaw nifhmu. Meta ngħidu Alla huwa arrabjat mal-bniedem jew mal-midneb, x'iridu nfissru? Alla jirreaġixxi għal l-aġir tagħna, l-aġir midneb tagħna, għad-diżubbidjenza tagħna. Dal-aħħar infatti suq u rajt żewġ tirġiel qegħdin jiġġieldu letteralment jagħtu bis-sieq u jfajru bl-addoċċ bl-idejn. U wieħed minnhom kien tant irrabjat li taħdaqqa lill-ieħor kien ħajwadbu f'nofs it-triq mejn eżattament għaddej bil-karozza jiena. Ġifieri kieku tajlu daqsxejn iżgħar bis-saħħa jew kien jiġi propjament qudiemi. Naraw l-emozzjoni qawwija ta' rabja illi irreaġixxiet tajb kienu miġġildin. Qegħdi jiġġieldu. U meta għandek xi ħadd illi huwa antagonistiku jew huwa kontra ħadd ieħor, dik ir-rabja se tiġi espressa. Il-Bibbja meta Mosè tela fuq il-muntanja u Alla żvela lu nnifsu lil Mosè u rih x'tip ta' Alla hu, x'tip ta' karattru għandu Alla. U qallu l-mulej Alla li għadu riħen idum biex jadab u kbir fit-tjieba u s-sewwa jerfa' tjieba sal-1000 nisel, jaħfer il-ħtija, il-ħażen u d-dnub, imma ma jħallix lil ħatja mhux ikkastigati. Ħafna drabi nisimgħu dak li joġobna u dak li ma joġobniex insoddu id-nejna għalih. Fl-istess sentenza Alla qed jgħid ma jħallix il-ħatja mhux ikkastigati, iżur il-ħażen tal-missieriet fl-ulied sat-tielet u r-raba' nisel ta' dawk li joboduni. Il-profeti wkoll matul is-sekli dejjem tkellmu u fżaw lin-nies bħal dik it-tabella ta' qabel il-kamera propjament. Fżaw lin-nies min hu ta' bilħaq Alla. Nahum wieħed mill-profeti, forsi mhux l-iktar wieħed popolari, imma isimgħu x'jgħid. Il-mulej Alla għajjur u jitħallas. Meta jitħall ġifieri ipattija. Meta tifel mqareb, missier jgħidlu issa la tiġi d-dar inħallsek. Ma jfissirx ħajtih il-pocket money, ifisser li ħajjieħu l-kastik xieraq għall-ardità jew diżubbidjenza tiegħu. F'da sens il-mulej huwa għajjur jitħallas, il-mulej jitħallas u mimli għadab, mimli rabja. Il-mulej jitħallas mill-avversarji tiegħu u l-għadab jerfa' għall-dewwa tiegħu. Kliem qawwi. Kliem qawwi, però huwa kliem taħnina fl-istess ħin. Huwa dik it-tabella li qed tafżak illi ġejja il-kamera. U l-kamera taqbdek. L-istess ħaġa l-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu lir-Rumani jgħidilna illi l-għadab talla jew il-korla talla hija rivelata mis-sema kontra kull inġustizzja u ħażen tal-bnedmin illi jżommu l-verità fl-inġustizzja.
Pawlu qed jgħid li l-bniedem mewet ieħor jaf il-verità dwar Alla, però qed jissopprimija, qed jakkissa, qed iżomma moħbija. Mhuwiex qed iħallija taffettwalu ħajtu. Minkelli jaf li hemm Alla u li Alla huwa ġust u li Alla jitħallas, il-bniedem fil-bluqa tiegħu jibqa' jgħix bħalli kieku mhux xejn. Bħalli kieku l-awdituri mhumiex ġejjin. Ara kemm inkun baħnan jiena jekk naf li ġejjin l-awdituri u dawn ħajevalwaw li xogħli u ħajħorġu r-rapport tagħhom jekk jiena traskurat, ħsibni mhix nallarga, ħsibni mhix nasal tard fuq ix-xogħol, ħanaq l-aħħa żgur. Il-fatt li afżawna minn qabel hija ħniena għalina. Qegħdin jimxu bl-irġulija. Qed jgħidulna aktar tard dan ix-xahar ġejjin tawna d-data, għandhom ġimgħa sħiħa magħna. L-avvertiment ta' Alla huwa ħanin. Huwa ħanin. Minkejja kollu, ħafna nies jissugraw jgħixu bħalli kieku it-tabella ma rawiex. Jew bħalli kieku t-tabella mhix qiegħda hemmhekk. Efesin 5:6 Pawlu jgħid wara li jsemmi l-idolatrija u ż-żena u l-immoralità u l-faxx u r-rejba u l-materjaliżmu li n-nies ħsiebhom biex jiffangaw bih, tajjeb, u l-kliem moqżies u l-kliem iblaħ u ċajt li ma jixraqx, li huwa popolari, li huwa aċċettat, Pawlu jkompli jgħid ħallu l-ħadd min aqarraq bikom bi kliem fieraħ, bħalli kieku ma jiġri xejn. Ħallu l-ħadd min jingannakom, il għaliex minħabba dawn il-ħwejjeġ jiġi l-għadab t'Alla fuq li d-diżubbidjenza. Minħabba dawn il-ħwejjeġ, minħabba il-diżubbidjenza ġenerali tal-bnedmin. Sal-Bibja tgħidilna li huwa deċiż, huwa maqtuħ għal kull bniedem li jmut darba. U wara dan isir il-ġudizzju personali tiegħu. Jiġifieri daqskemm aħna għaqlin biżżejjed li nagħti każ li hemm it-tabella u tabella oħra qabel ma tiġi l-kamera, daqshekk ieħor Alla qed jafżani fil-ħnina tiegħu li ġej ġudizzju. Il-ġudizzju mbagħad ikun irreversibbli. Illi ma jkunx hemm appell minnu. Mhux vera. Galatin 3:10 Pawli kwota mill-ktieb ta' Mosè u jgħid illi misħud huwa kull bniedem li ma jkomplix jagħmel kull ħaġa miktuba fil-ktieb tal-liġi. Alla tagħna l-liġi tiegħu. Sew jekk taqra fil-Bibja u sew jekk tafu fil-kuxjenza tiegħek, ħanajdu nies li qatt ma iltaqgħu ma' Bibja, xorta waħda għandhom idea tajba tal-liġi tal-Alla. Xorta waħda jafu illi huwa tajjeb tagħti il-karità, huwa ħażin li tisraq. Huwa tajjeb tgħid il-verità, huwa ħażin li tikdeb. Nafuh da. Bħala bnedmin Alla hekk ħalaqna. Vera? Pawlu jgħid issa huwa misħud. Kull min ma jkomplix jagħmel kull ħaġa miktuba fil-kuxjenza tiegħu jew fil-iskrittura mqazza li jaf illi hija l-kelma tal-Alla. Huwa misħud. U ċoe Alla m'għandux pjaċir bih. Forsi tgħid li Alla mhux ħanin ukoll, ċertament hu ħanin. Però Alla dejjem jaġixxi skont il-karattru tiegħu. Ma nistgħux inġeldu l-ġustizzja tal-Alla mal-ħniena tal-Alla. L-istess Alla huwa kemm ġust kif ukoll ħanin. Tajjeb, la darba ħalaqna fuq ix-xbieqa tiegħu, tajjeb, u allura ħajitlob kont tagħna nfusna, dik nistgħu nsejħu l-kamera, kif ħanoħorġ ħajkun ir-riżultat. Tajjeb, daqshekk ieħor hemm ukoll il-tabelli ta' avvertiment. Allura iva, Alla huwa ħanin, però Alla jħen skont il-karattru ġust u qaddis tiegħu. Għalhekk lil Mosè qallu ta' bilħaq. Il-mulej Alla li jgħadar u jħen, idum biex jgħadab u kbir fit-tjieba u fis-sewwa.
jerfa' tjieba sal-1000 nisel jaħfer il-ħażen, il-ħtija u d-dnub. U din li għandna bżonn aħna. Li konna mingħand Alla il-maħfra tiegħu. Il-maħfra tiegħu. Ta' bilħaq il-Bibja għalhekk ingħatat. Għaliex ingħatat biex turina kif nistgħu nakkwistaw għalina nfusna għalija personalment din il-maħfra mingħand Alla. Għalhekk Salm 103 pereżempju, vers 8 u 9, David hawn qed jitaxxaq balla u jgħid il-mulej huwa ħanin u twajjeb u bil-mod biex jagħdab u ta' tjieba kbira mhux dejjem jitlew hemmana u lanqas jitgħaddab għal dejjem. Bħalma missier tiġi ħniena minn uliedu, hekk il-mulej ukoll tiġi ħniena minn dawk li jibżgħu minnu. U għalhekk innutaw tiġi ħniena minn dawk li jibżgħu minnu. Ġifieri jekk Alla qed jgħid Alla wera li nnifsu lina bħala Alla ġust, bħala Alla rett, bħala Alla qaddis. Qegħdin nagħtu każ illi dan hu Alla li miegħu għandna x'naqsmu. Dan hu Alla illi għad iridu nidhru qudiemu. Tinnotaw għalhekk illi jekk ta' bilħaq jiena rrid napprezza l-inizjattiva t'Alla kif Alla ipprovdilna ta' bilħaq maħfra. U tagħna mod kif nistgħu aħna nidhru qudiemu u nieqfu qudiemu bla ma nkunu kundannati. Però irid inżomm f'moħħi illi dan Alla huwa ta' bilħaq ġust. Allura il-Vanġelu jekk ta' bilħaq irridu nikkonsidraw bħal dak il-ġojjell imprezzabbli u nara fil-vera valur tiegħu fih. Qabel ma nara fil-valur tiegħu irrid naraf illi jiena ninsab miksur Alla, miġġieled Alla, miksur miegħu. Għalhekk iva, din l-enfasi li l-Bibja tagħmel fuq il-ġustizzja t'Alla u kif tolqotna irridu ta' bilħaq nagħtu kasha. Deuteronomju 7 vers 9 jgħidilna kun naf mela il-mulej Alla tiegħek huwa Alla ta' kelmtu li jżomm il-patt tiegħu it-tjieba tiegħu sal-1000 nisel ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu u jrott minnu fih lil min jobodu dak li jistħoqlu billi irdu ma jitlifx żmien ma min jobodu iżda minnu fih irodlu. Alla ċertament irott jivvindika ruħu minn dawk illi jkunu ħajdu hekk warbuh minn ħajjithom ma jridux jafu bih. Hawn qed jgħidilna li Alla huwa vendikatur tal-ġustizzja tiegħu. Salm 5 vers 4 jgħidilna int m'intix Alla li jogħġbok il-ħażen. Lanqas jammar miegħek il-ħażin. Quddiem għajnejk ma jiqfux il-kburin. Lil dawk kollha li jagħmlu l-ħażen inti tobodhom. Qed naqra mill-Iskrittura mqazza. Din l-idea illi finalment Alla ħajġbor lil kulħadd fih danu. Alla qed jgħidilna li għad ikun hemm diskriminazzjoni. Għad ikun hemm separazzjoni tal-ġusti mill-inġusti. Bħalissa li qegħdin ngħixu l-koll flimkien, però hawn qed jgħidilna li ċertament Alla qudiemu ma jiqfux il-ħżiena. Lut 10 vers 30 jgħidilna illi aħna nafu lil dak li qal għalija l-vendetta. Aħna il-Kristjani, aħna li diġà ninsabu fis-saltna t'Alla, nafu lil dak li qal għalija l-vendetta jien inħallas qal il-mulej. U jerġa' jgħid il-mulej jagħmel ġudizzju mill-poplu tiegħu. U jiena ngħid jekk jagħmel ġudizzju mill-poplu tiegħu mela x'se jsir mill-ħżiena? X'se jsir minnhom? Illi wkoll iridu jidhru qudiemu. Ġesu jpenġilna dak ix-xenarju tal-ġudizzju universali. Meta jinġemgħu qudiemu l-ġnus kollha. U jpoġġi fuq it-tron tiegħu u jifred lin-naġ mill-mos. In-naġ fuq l-lemin,
il-mos fuq ix-xelluk. U bit-testimonjanza tat-tip ta' ħajja li jkunu għexu, Ġesu idaħħal lil dawn fis-saltna tiegħu jgħidulhom irtu s-saltna imħejja għalikom qabel it-tissis tad-dinja u lil dawk li jkunu ikkalpestaw l-ismu jew għexu b'indifferenza għalih dawn jippruvaw jġibu l-iskużi tiegħu tagħhom. Jippruvaw jġibu l-iskużi u jgħidu l-mulej meta rajni karu jienu ma libisniekx jew fil-ħabs meta. Ġesu qalilhom jgħidilhom dakinhar daqs kemm intom ma għamiltux dan ma liċken fost ħuti ma għamiltux miegħi. U dawn imorru fil-kastik ta' dejjem. Mattew 25 vers 46. Mattew jagħti l-pronunzja ir-riżultat tal-ġudizzju x'ikun. U dawn imorru fil-kastik ta' dejjem. Konsegwenza tal-emil ħażin tagħhom. Imma l-oħrajn jgħidilna fil-ħajja ta' dejjem. Il-ġudizzju huwa bħal speċi l-audit illi aħna meddin bih, jekk inti preparat għalih m'għandekx għalfejn tħossok meddet. Imma iva, il-ġudizzju qisu audit, però b'xi mod jew jekk nkun brikkun il-dawn l-awdituri jiena nista' nitħaq bihom jew nillapazza l-affarijiet biex nirranġa. Il-ġudizzju tal-Alla huwa wieħed omnisċenti li Alla jaf il-qalb tal-bniedem, jaf l-emil kollu tiegħi, id-dlam huwa dawl għalih u d-dawl jaf eżattament jien min jien. U l-ġudizzju tiegħu se jkun fair u se jkun ukoll ġudizzju li fih ma tistax ixxaħħam lill-imħallef tiegħek. Ħafna nies meta jisimgħu dwar u iva konvinti li hemm Alla u li jridu jagħtu kont tagħhom infushom quddiem Alla jippruvaw ngħidu jillabazzaw. Jew biex nużaw idjoma oħra jippruvaw irraqqgħu l-pannu bil-qaraħma, jippruvaw jagħmlu xi ħaġa biex jirranġaw is-sitwazzjoni. U xi spiċċaw jagħmlu? Jispiċċaw illi jgħixu aktar tajjeb. Jgħixu aħjar. Jaħsbu u hawn huwa l-iżbal fatali, l-iżbal serjissimu, jaħsbu li jistgħu ipattu il-ħażen tagħhom bit-tajjeb tagħhom. Hija idea redikola il għaliex jekk jiena nidher quddiem imħallef il għaliex fenna fjena għall-għarsqat għamilt omiċidju, ma nistax nargumenta jew niddefendi lil nnifsu quddiem il-imħallef billi ngħidlu ma jiena dejjem rabbejt il-familja tajjeb u jiena dejjem kont ħaddiem eżemplari u nista' nsemmilu kemm insemmilu fl-aħħar mill-aħħar se jgħidli minti omiċida u ħaqqek il-ħabs. Xorta waħda tikola. Xorta waħda. U allura l-idea li nistgħu nħallsu id-dejn tagħna, nistgħu npattu għad-diżubbidjenza tagħna billi nagħmlu l-opri tajb. Bħalli kieku hemm dal-miżien li Alla se jiżen l-idea popolari fost il-Kattoliċi, popolari wkoll fost il-Musulmani, li Alla jiżen x'għamilt l-aktar u mhix għemejjel tajba jew għemejjel ħżiena. U skont il-keffa tal-miżien tieħu il-premju jew il-kastik tiegħek. Hija idea totalment falsa. Totalment falsa. Il-ħażin ma tistax tpatti għalih jew tagħtih bit-tajjeb. Hemm jibqa'. Mhux talli ma tistax tpatti għad-dejn tiegħek, imma ta' kuljum, ta' kull ġurnata li tgħaddi qed iżżid ma' dak id-dejn. Qed iżżid miegħu. Għall-inqas hekk tirraġuna l-Iskrittura. Rumani 2 vers 4 Pawlu jgħid jew tmaqdar ir-rikkezzi tat-tjieba tal-Alla u tas-sabar tiegħu u tad-dewmiena l-għadab, jiġifieri Alla mhux qed jikkastigak immedjatament. U ma tafx li t-tjieba tal-Alla tmexxik għall-indiema.
Imma bl-ebusija ta' rasek u qalb bl-andiema tiegħek inti qed taħżen fik innifsek l-għadab għal jum il-għadab meta jidher il-ġudizzju ġust ta' Alla. Pawlu qed jirraġuna il-kontra tal-din l-idea popolari fejn in-nies jaħsbu li tista' tpatti għal ħażin tiegħek. Qed jgħidilna illi bl-ebusija ta' rasna qegħdin naħżnu aktar u aktar il-għadab. Hija huwa ħsieb terribbli. Dana bħal meta għandek tank, it-tank huwa mtaqqab, tajjeb kull sija qed joħroġ barmi l-ilma minnu u inti taħseb illi għax twaddablu tazza ilma fis-sija ħażommu mimli. Le, is-sitwazzjoni sejra għall-ar, mhux għall-aħjar, ma' kull ġurnata illi ngħaddu. U għalhekk ħafna nies illi forsi mhumiex qed jippruvaw ipattu għal ħażen tagħhom, tajjeb ifittxu għajnuna minn għand ħaddieħor. Però għal darb'oħra traġikament ifittxuha minn għand ħlejjaq bħalhom. Meta qattisin, minn għand il-Marija, għal darb'oħra żball fatali ieħor. Ebda ħlejqa oħra bħalek mi kapaċi tħallas id-dejn tiegħek. Għal kuntrarju, għal jagħmilha ċara illi l-kol kemm aħna se nidhru personalment qudiemu, personalment. U se jitratta individwalment magħna. Eżekjel 18, vers 4 jgħidilna ara l-erwieħ kollha huma tiegħi qed jgħid Alla. Bħal ruħ il-missier hekk ukoll ruħ liben hija tiegħi, ir-ruħ li tidneb tmut. U aktar il-qudiem, ir-ruħ li tidneb tmut jarġa' jgħid. Liben ma jerfax il-ħażen tal-missier u lanqas il-missier ma jerfa' l-ħażen tal-liben. Il-ġustizzja tal-ġust tkun fuqu u l-ħażen tal-ħażin ikun fuqu. Ġifieri kollha kemm aħna individwalment se nirrispondu għal l-emil tagħna infusna. U ma nistgħux hija xi ħaġa redikola li inti tfittex mingħand midneb bħalek solliev jew soluzzjoni għal problema tiegħek. Ebda kreatura mi kapaċi taqilek jew tilliberak mill-ħtija quddiem Alla. Salm 49 infatti jgħid ukoll 49 vers 7. Ħadd minnhom ma jista' b'xi mezz jifdil il-ħuħ u lanqas jagħti l-Alla l-prezz tal-fidwa tiegħu għax il-fidwa ta' ruhom tiswa wisq u l-prezz tagħha qatt mhu biżżejjed biex hu jgħix għal dejjem u ma jarax il-qabar. Laħwa il-ħajja tagħna hija qasira u l-tħejja tagħna rridu nagħmluha issa stess. Salm 103 David jgħid illi 130 skużawni. Salm 130 vers 3. Jekk int mulej kellek tħares lil ħtijiet, min jiflaħ iżhom sħiħ ja Sidi? U Alla ta' bilħaq iħares lil ħtijiet, jaf bil-ħtijiet tagħna. Huwa konxju fat il-Bibja tajt b'mod grafiku tajt li Alla fil-ġudizzju se jiftaħ il-kotba. Femet mhux kotba tal-karti biex jurina illi ir-rekordju jaf bih huwa rekordju infallibbli. Jaf x'għamilna, jaf x'ħsibna, jaf x'edna, Jekk int mulej kellek tħares lejn il-ħtijiet, min jiflaħ iżhom sħiħ ja Sidi? Iżda hemm il-maħfra fik. U dan li rrid inxandrilkom illum. Hemm il-maħfra. Ta' bilħaq Alla huwa terribbli fil-ġudizzju tiegħu. Hija ħaġa tal-biża' li wieħed jaqa' f'idejn Alla l-ħaj. Imma dan l-istess Alla vendikatur tal-ħażen illi ma jaħmilx id-dnub, illi ċertament u solennament ħalef illi ġudika id-dnub bil-midneb kollox. Dan l-istess Alla qed jgħidilna li hemm il-maħfra fih. Hemm il-maħfra, ma kif hemm il-maħfra? Kif? Appuntu
Alla nnifsu fil-persuna ta' ibnu Ġesu ħa fuq nnifsu l-kastig tagħna. Alla ma kkastigax il-ħaddieħor li ben ma jiġix ikkastigat minħabba missieru qalilna, jew il-missier ma jiġix ikkastigat minflok li ben, ma dan imħallef fil-ġustizzja perfetta tiegħu u fl-imħabba inkalkolabbli tiegħu tagħna lilu nnifsu biex jieħu u nnifsu il-ġudizzju. F'sens profond, Alla jsalvana minnu nnifsu. Minnu nnifsu. Il għaliex ma tistax tieqaf quddiem Alla maħmuġ u korrott u ħati u taħseb li ħataħlisa. Ma Alla nnifsu fil-persuna ta' ibnu Ġesu daħal responsabbli għal ħtijiet tagħna. Kristu ġie fid-dinja appuntu biex isalva lil midinbin. Pawli jgħid li fosthom jien l-ewwel wieħed. Ġifi kellu l-privileġġ jgħid li propjament Kristu ġie minħabba fija. Kristu ħabni u tagħlu nnifsu għalija u hawn li sarridu inħarsu fid-direzzjoni tajba. Illi poġġina fija Ġwan il-Battista meta b'subaħi ponta lejn Ġesu Kristu li raħ miexi u l-disċipli tiegħu għalilhom araw. Dak huwa l-ħaruf tal-Alla. Dak hu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Mhux inti nnifsek ma tistax tekkid il-ħtija tiegħek. Laqas ħadd ieħor ma jista' inatfek jew ħallas id-dejn tiegħek. Imma Alla li ben Ġesu ta' Nazaret illi der fostna ineħħi id-dnub tad-dinja. U din hija l-bxara tajba illi għandna bżonn. Din hija l-bxara tajba li Pietru ħallina bil-miktub u nnifsu Ġesu nnifsu ħafu u nnifsu ħtijietna biex aħna immutu għad-dnub u ngħixu għall-ġustizzja bil-ġrieħi tiegħu intom kontum fejqa għax kontu bħannax mitlufa imissa treġġajtu lura lejn ir-raj u l-assis ta' ruhkom. Lil min qed ikellem? Lin-nies li jafdaw fi Kristu. In-nies li diġà ikkonkorrew, diġà daru lejn Kristu, Ġesu jsejħilha l-indiema. Li inti ddur lura. Li inti ma tibqax twebbes rasek. Li inti tirrispondi għal ħniena, għal miżerikordja ta' Alla li tajinna b'xejn. B'xejn bil-mafranka jiex l-istess ibnu. Ma taħalina l-koll. Għal min? Għal daw kollha illi jafu li huma mtaqlin, li huma mopijin, li huma ħatin qudiem Alla u għandhom bżonn ħelsien, għandhom bżonn liberazzjoni, għandhom bżonn is-safa fil-qalb. Pietru jkompli jgħid illi hu l-ġust Ġesu l-uniku bniedem ġust li għax fid-dinja u l-ġust miet minflok l-inġusti sabiex iressaqna lejn Alla. Ġesu waħdu huwa kwalifikat li jresqek li Alla u jippreżentak qudiemu irreprensibli bl-ħtija perfett. Tant li Alla jilqak fil-preżenza qaddisa tiegħu. Għalhekk Alla fil-ħniena tiegħu jagħmlilna rottabelli ħansejħulhom hekk. Illi qabel ma jasal ġudizzju kun naf se ssib u allura hu azzjoni. Jekk inti tant qed issuq veloċità naqqas il-veloċità ġej għall-kamera. Jew ġej l-awdituri ħejlek innifsek. Għarax qed tagħmel ħażin. Għamel ir-riformi li għandek bżonn biex iva ma jkollokx inkwiet aktar quddiem. Alla regolarment iwissi lill-bniedem. Iwissi għalhekk jiena nagħmel ġudizzju minnkom u dar Iżrael, kull wieħed skont raqatu jgħid il-mulej Alla. Indmu allura, indmu u erġgħu lura mill-ħtijiet tagħkom kollha u hekk il-ħażen ma jkunx it-tiġrif tagħkom. Armu minn fuqkom ħtijietkom kollha li bihom tnibtu u għamlu għalikom qalb ġdida u spiritu ġdid. Għaliex għandkom tmutu u dar Iżrael. Kull wieħed waħda minn hawnhekk illi jekk għall-ħares qatt jintilef. Tkun purament ħtija tiegħu. Għaliex ikun webbes rasu.
Għaliex tridu tmutu? Oda rizzer, għax jien ma nħux pjaċir bil-mewt ta' min imut, jgħid Sidi l-Mulej. Għalek indmu u ibqaw ħajjin. X'messaġġ ta' tama, vera u la, messaġġ ta' tama. Alla lesta, Alla wetta dak kollu li għandna bżonn sabiex aħna fil-ġudizzju nieqfu qudiemu. X'għamel? Bagħat il-libnu. Ġesu dabba dak is-salib kien mislub ma' dik il-injama u hemmhekk dabba bil-ħtijiet tagħna. Sabiex aħna minn nies ribellużi Alla nitħabbu miegħu. Nies li aħna maħmuġa nkunu kapaċi nissaffew. Din hija l-istadina għalina l-koll. Għalina l-koll. Ejjew nwieġbu għalija. U raddu ħajl l-Alla għal ħniena kbira tiegħu lejna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind.